Il-Partit Nazzjonalista kkundanna l-mod kif il-Gvern qed jipprova jagħmel bidliet fundamentali fis-sistema tal-ippjanar ta' pajjiżna. Fi stqarrija affirmata mix-Shadow Ministers Stanley Zammit u Rebecca Borch, il-Partit Nazzjonalista kkundanna l-bidliet li qed iressa l-Gvern Laburista, illi jekk jiġu approvati jistgħu iħallu konsegwenzi traġiċi fuq l-ambjent u l-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti Wawċi. Proprju il-ġimgħa ġew ippreżentati żewġ abbozzi ta' liġi mill-Gvern tal-Labor mingħajr konsultazzjoni pubblika. Bil-Partit Nazzjonalista jfisser dan bħala sfida diretta lil prinċipji ta' trasparenza u partiċipazzjoni li għandhom jiggwidaw kull proċess leġislattiv serju. Fl-istqarrija, il-Partit Nazzjonalista elenka l-fatt li dawn il-liġijiet tresqu b'din l-għaġla kollha propju f'nofs is-sajf wara numru ta' appelli tul is-snin. Kien elenkat il-fatt ukoll li dan kollu qed jiġri f'ġimgħa illi matula il-Gvern għażel illi ma jlaqqax il-Parlament għal jumejn. Iżda issa qed iressaq dawn il-liġijiet għal diskussjoni ta' malajr qabel jagħlaq il-Parlament. Il-Partit Nazzjonalista stqar ukoll li din l-istess arroganza tal-Gvern Laburista hija riflessa fl-istess abbozzi ta' liġijiet li qed iressaq. B'dawn il-liġijiet ġodda, il-Gvern se jkun qed ineħħi salvagwardja legali illi kienet tfaddal sabiex jiġu mħarsa ċ-ċittadini u se jagħti lill-Awtorità tal-Ippjanar u lit-Tribunal ta' Reviżjoni tal-Ambjent u l-Ippjanar poteri assoluti biex jibqgħu għaddejjin minn fuq kulħadd. Għar minn hekk sa jitneħħaw wkoll id-dritti li l-qrati jordnaw ir-revoka ta' permess tal-ippjanar. Intant il-Partit Nazzjonalista se jkun qed iressaq proposti konkreti, inkluż mekkaniżmu ġust ta' trasparenza u dialogu li jseħħ qabel ma tittieħed deċiżjoni fuq applikazzjonijiet kontroversjali biex tiġi elaminata il-konfużjoni. Jiġu evitati konflitti żejda, jitħaffef il-proċess u jerġa' jkun hemm fiduċja fis-sistema tal-ippjanar. Il-Partit Nazzjonalista appella lill-Gvern biex ibiddel din l-attitudni u jniedi proċess serju ta' konsultazzjoni.